Idux prodotti li huma ġejjin mill-annimali. U sabu ġifieri anke riżultati mill-aqwa. Għas-saħħa dak li jkun, anke l-apparenza ħatejna. Ġifieri jekk inti tagħżel dik il-ħajja, well and good. Però naraw l-estremitajiet ukoll. Ġifieri hemm min jagħmel vegetarian diet pereżempju u jkun underweight jew anorexic. Hemm min jagħmel dieti in inverted commas li jinkludu anka laħam u affarijiet u xorta u forsi xi ftit anorexic u underweight, ġifieri mhix kwistjoni ta' x'niekol il-problema, il-kwantità. U daqskemm hija l-kwantità importanti biex ma nżidux peace, hija importanti wkoll biex ma niġux underweight. Għaliex għax underweight kważi kważi di tista' tkun daqsxejn xokkanti għan-nies. Hija aktar perikoluża f'ċertu okkażjonijiet milli tkun ftit overweight. Ajjeb, ġifieri mhux qed inqabbel underweight ma' obese għax it-tnejn huma perikolużi immens. Pero ikolli nażel bej underweight u ftit overweight, dak minnu daqsxejn overweight u ħafna iktar b'saħħtu milli minnu underweight. Dik hija xi ħaġa l-importanti wasluha. X'qed nipprova ngħid? Li qed nipprova ngħid huwa illi inti tikol x'tikol il-preferenzi tiegħek tajjeb jiena min jien biex niġi ngħidlek leħi kulek jiena min ħadd, ġifieri aħna hawnhekk nitkellmu biex nispjegaw daqsxejn. Aqbad stili li huma tajbin. Hemm kontroversi kemm trid. Hemm jgħidlek li suppost hu ħaxix biss għax sabu hekk u hekk. Hemm min jgħidlek il-isma suppost hu laħam biss għax ibniedem magħmul jikkaċċja. Fil-verità sabu illi fi kwantitajiet kontrollati xejn mhu se joqtlok u xejn ma jagħmellek mirakli, ġifieri. Jiena nfakkar in-numru tat-telefon tagħna 280 tridu tingħadu tistaqsu xi ħaġa Mattejos. Mattejos, ġifieri dawk li jkunu qed jagħmlu d-dieta u jkollhom minna fil-lista tal-ikel ejja niftehmu hekk tajjeb. Daw ħajmutu bil-ġuħ. Jiena ma naħsibx. Tajjeb, ġifieri daw ħajqdu neqsin. Jien naf ma jistgħux jieklu ħafna hekk ma tafx inti. Pereżempju jiena. Jiena nħobb ħafna l-ġubun. Tajjeb. Xorta qed indaħħal naqra ġubun. Ġifieri mhux ħammut ġifieri dawk illi ħajamlu d-dieta, dawk illi jixtiequ jibdew sewwa. Jiena nemmen ħafna li persuna professjonali tista' tgħinek ħafna. Dik nemmen ħafna fiha u nista' ngħid li qed ngħixha. Però ħadħalluhom bil-ġuħ daw in-nies jiġifieri jien naf ma jkollhomx ikel biżżejjed għall-ġurnata kif. Jiena naħseb ikun hemm biżżejjed, imma ma nafx nħallef idejk. Naħseb il-problema Margaret tibda minn pass qabel. Illi jekk aħna ħanaraw bħala xi ħaġa ta' ara nagħmel dal-perjodu hi sakemm pereżempju jkollu t-tix tat-tifla, jew sakemm jgħaddi dak il-praċett, jew jagħmel hekk jew nagħmel hekk, u mbagħad nerġa' mmur għall-ħajja antika. Għax jekk naraw b'dak il-lenti, dik hija diġà ikkarigata s-sistema biex tfalli. Mela aħna ma rridux nagħmlu affarijiet estremi biex jaqduna għal dawk is-siġġimat imbagħad nafu biżżejjed. Kemm ħandhom dejjem l-istess ħaġa jien niekol. Kemm ħandhom inħossni bil-ġuħ. Jiena ħataqbiżli u jiena forsi ħanifanga u ħanisvolga darba dejjem. Irridu naraw bħala xi ħaġa illi inti biddilta b'tali mod li ħatkun iż-żomma għat-tul ta' żmien li qed tara quddiemek. Tieħu pjaċir tagħmilha jse. Tieħu pjaċir tagħmilha, jiena ngħid saying. Jiena anke meta nitkellem man-nies ngħidilhom qatt tibdew xi ħaġa li m'intomx komdi biha. Full stop, laqqas tibdiex. Sib sistema li taħdem miegħek. Full stop, għaliex? Għax illum forsi għamilta pitada ħej x'bajt. All right. U taqqa mhux qed ngħidu tieħu xi biċċa ħelwa dak it-tip ta' ċoċata. Taqqa qed ngħidu li tajt jiena ħi ribellajt daqshekk xbajt minn issa l qudiem dak kollu li kont qed nagħmel mhux ħanagħmel xejn minnu jew nagħmel vera ftit minnu. Jiena mnuni ħbieb il-Mattejos nammira għaliex jinġieli l-ewwel waħda minn dawk illi ngħidu Mattejos waqgħid mhux tqum u tibqa' mixja. L-inkoraġġament kieku taf kemm itik boost. Anzi ma milxarija. Għax hu parti mill-ħajja. Għax ikun hawn ħafna ħanejlek. Jien nitkellem ħafna nies, saf in-nies kemm ifaxxu. Sewwa, imma pereżempju jgħidulek, mhux hekk ma nbatlux kieku ħajqgħod jagħmel mhuwiex hu, mhux dik il-persuna. Għandna telefonata naħduha flimkien. Hello? Hello, tal-thyroid. Sewwa, hi għajdilna. Okay. Waħda familja kollha dejja hekk. Lili ma jagħmlulix mhux qed nikkontett affarijiet ma tagħmluhx barra pastetti patata tal-affarijiet xejn nieħu. Nieħu ħeddi, pereżempju qed nieħu mill-kapattit, nieħu dik dik bil-kotta u b'daqsejn persin, jew spinaċi.
Jek bissa mela bil-rek. Għadin ċertu affarijiet, naqqas ħafna affarijiet, u ma jemnu miex, li ma nikonsu l-affarijiet, bieħ ma jgħodha ġo waħda u imma ċertu affarijiet ma jgħodu xibda, jgħiduni nimxi s-soqqalim. Għalin kif nista mun nimxi maqtuħi. Senna xil. Kif nista jgħid fil-tul immu, imma minn nimxi ma nimxi fil-tul, għabbal nimxi għadin. Ok. Sinjura, ħanajdlek x'ħanamlu jiena u int, tajjeb? Issa, minn miegħi ħataqta, imma taqtax u ħalli n-numru tiegħek mad-direttur tagħna. Tajjeb, u mbagħad inkellmuk wara. Ma jimpurtax. All right? Ħalli fidejna. Issa, u mbagħad wara il-programm nikkuntattjawk, Sinjura. Ma titħalli n-numru mad-direttur, ta'? All right, grazzi ħafna. Ciao, bye. Mela, Matteos, taqbel ġifiri ma min jitlob, jinna f'morna niklu, sawa ġo restoran. Taqbel li najdulu biex jibdillu partijiet mill-li kell dak li aħna se nordnaw, taqbel maħħa? Mela, għalix le? Jew m'għandix nordna mill-ewwel. Ma nafx. Dependi, jena għajdu per eżempju jena ordnajt plat laħam. U normalment jgħidu l-ek jisma nġiblek chips, nġiblek patata max. Again, inti diġa għandek l-azdiet mela nafu ħafna drabi bizzejiet li chips hija iktar proċessata jizdu l-iktar affarijiet mill-patata. Mela għoddax iktar attent. Number one. Nafu kol li għal-mot tal-kelma jekk ħajsaqsini jisma nġiblek għal-mot tal-kelma patata jew ħaxix. Il-ħaxix fiħen qas kaloriji u kol. Imma yet again, skont. Ġifiri da il-kelma skont hija xi ħaġa fundamentali f'dil ħaġa. Skont jiena x'kien dakinhar. Skont jiena x'ħanikol dakinhar. Ġifiri jekk jiena l-mod tal-kelma ma ħadx patata. Allura dik il-ġurnata spiċċajt ma ħadx xejn karboidrati. Alright, kull ma ħadd dik il-naqra laħam u xejn iktar, inverted commas. Jiena għamilx sew għax ma kienx biżejjed dakinhar. Kien kemm tajba, ġifiri mhix kwistjoni ta' dak li kell ħira ma jfettilekx. Mikel, illi qatt mu sejjejnek. Qatt. Imma ma jfissirx li għax il-carbohydrates, l-ġin, il-hops, iħaxnu inverted commas iktar minn ikel ieħor. Ifisser li m'għandhomx postom. Għax jista' ikollhom postom. Ħanej xi ħaġa tad-daħħa. Xi ħaġa li ftit jemnuni biha. Illi iktar minn ti attiv, mela iktar minn ti pereżempju xi footballer, tajjeb, iktar ma inti xi atleta, iktar għandek bżonn tiekol minn dawn l-affarijiet li qed ngħidu mela rossa, ġin, patata, frott. Għamil għeddi bis-serja da. Inqasni u frotta. Ta' kif għandu ġismu hekk, jew ġisima hekk. Għamil training inxena. U biex tissostenja, maħx kif dawret li di, biex Nara kif kanejda. Biex tkun kapaċi jissostni, emmi. Dak l-exercise tijak, iva, daw l-atleti jkollhom bżonn li jiklu biżejjed karboidrati. Jiġifieri, mhux se ngħid le mela ħanaqbad nikolla ġin u l-frott kemm ifett illi ħalli nsir isni atleta, mhux il-kwistjoni. Kwistjoni hija illi mhux li kelli problema. Il-problema tkun illi inti għal-livell ta' kemm qed tiċċaqlaq jew mhux tiċċaqlaq. Ekk qed ikol iktar jew inqas jew rafli. Jiena naħseb Matteo su nieħdu telefonat, jiena naħseb bħalma kien ħossu ġieħ ma nafx fejn murant it-tabib. Kikolli bżonn kif għattilna fil-bidu inti avukat u murant avukat. Naħseb f'dan l-affarijiet għandna bżonn min jigwidana tajjeb xi professjonali bħalek tajjeb. Għandna telefonata noħduha flimkien. Hello? Hello, Bon, wara nofsinhar it-tajjeb. Proset tal-programm, qed nismakom, naħseb jiena xi daqsxejn differenti, għax il-problema l għandi qed underweight u ma nista' nitlab xejn. Ilu ftit ħarġ li l-gluten free li tajt il-ħobs u kollox u nżilt total loss. Qed nipprova nagħmel l-almu tiegħi nikol, però qed narani flok ninżid. Tolbok tajjat ftit, sinjura. Problema l-għandi. Għax qed underweight ħafna, ġifieri. Imma qiegħed jigwidak xi ħadd, sinjura? Le, ġifieri kellimt it-tabib u qalli normali li meta tiġi hekk għax taqleb id-dieta jiena fimni kont noqgħod attenta x'nikol biex ma neħxinx ngħid il-verità u kont kważi nikol ħobż biss. Ħobż biss u affarijiet daw l-affarijiet galletti u hekk issa daw kelli naqta kollox u qed nieħu affarijiet ta' kważi l-ħobż ma nieħu xejn. Għalkemm qed nikol u hekk ma naħseb ma tantx tiggejnieh malaj u l-wejt u mbagħad Naħseb daqsxejn diffiċli jiena mbagħad.
Għaxet najdlek, edha 44 kilos kull ma edha, ġifiri għandi 54 years, kont 48, ġifiri għatma kont iktare, pero nżilċi 4 kilos daqqa u sparixxejt. Issa tant qed niddejja jina stess, ġifiri, tant kemm inqas. Għaxek qed ngħid minnu mod u guldan minnu mod ieħor. Okay. Dik dan fal-feċtaqt nixxerja ma'kom għax min irid jonqos u min irid tella. Isma' jiena ma nafx hekk tixtieq tħalli n-numru tat-telefon ma' direttur tagħna nħallik fil-libertà. Però grazzi li qsamt l-esperjenza tajjeb, ifhimni kemm għad li kont 48? Xi 47, 40 qatt ma kont, ħafna x'dejjem kont noqgħod attenta u nieħu affarijiet tad-dita, però llum il-ġurnata kważi jiddispjaċini li ma kontx niekol għax ara xi ġrali issa. Le ma ġralek xejn, isma' tox tinkwieta żejjed. Jiena naħseb li l-importanti fil-ħajja jiġri x'jiġri tajjeb, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni. Ija, ħatta bi kbira jisni għax inqas ħafna. Indunajt, sinjora, però importanti li naċċettaw is-sitwazzjoni u rridu naħdmu għaliha, naħdmu magħha. Irridu ngħixu biha, irridu naċċettaw is-sitwazzjoni. Nikol healthy issa tax nieħu l-laħam u hekk qabel ma kontx nikol kont traskurata fimni kont ngħidu hija l-ħobb tiġini tajjeb. Illum imma ħanejdlek ilu għal xi xarej issa li ġejtek, ġifieri bil-mod naħseb mhux se tiġib il-weight malaj mbagħad. Jiena ma nifhimx daqshekk, sinjura, forsi ma tgħidx sejlek xi ħaġa, però xarej huma xejn ta'. Ġifieri għad ftit ċans ukoll, ġifieri importanti sinjura naħseb jien fl-opinjoni tiegħi l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel qed tgħid ħatta bi kbira, aċċetta. Taf kemm hawn bħalek? Ħafna. Jiġifieri daqqa ta' ġifieri tiskanta taqbdek għax kont inħossni hekk dejjem żaqqitu ġani u hekk ma kontx ninduna. Il-ġurnata ma ħanejdlek ilu imma jisek tħossok vojt ostra meta taqta il-ħobs tagħna tal-Malti dak affarijiet. Imma taf li qed tagħmel għal-ġid, sinjura. Puntu m'hemmx tagħmel. Mhux hekk u le, ifhimni għax ma niklux ħobs ma jiġri xejn ta'. Le. Ġifieri. Ifhimni hawn xtieħu ma li qed tiddejjaqni għax isek tonqos ħafna mbagħad. Imma ejja, ħajkelmek ftit Mattejos u jekk titħalli n-numru, sinjura. All right, jiena ġast xerjajta. Grazzi mill-qalb li xerjajta. Grazzi ħafna. Segwina, bye. Mattejos. Kif qed turdu tajjeb ħafna intom ġifieri qasem xejn nżid illi kulħadd għandu l-issues tiegħu personali. U grazzi talla kif ngħidu dejjem. Illum hawn ġifieri professjonisti hawn nutrizzjonisti u maġistrati mal-gvern. Hemm ċertu anke kondizzjonijiet mediċi illi l-aħjar li għak dietitian li reġistrat mal-gvern daw kun jaħdmu iktar ma' ċertu kondizzjonijiet mediċi. Tajjeb li l-għajnuna qiegħda hawn, l-importanti l-għajnuna nfittxuha. U tibda kif qed ngħidu minn sempliċi telefonata, x'issa dak li jkun jgħidlek isma' inti m'intix tajdejja jew fil-każ tiegħek. Aħjar titkellem ma' dak jew ma' ieħor. X'issa jew jgħidlek ma sax ngħinek. U sinċerta xi ħadd xejn iktar aggressiv. Imma naqas tgħidara, diġà solvejt biċċa dak żgur li lebda. Għandna telefonata noħduha flimkien. Hello, għarsunar tajjeb. l-offsinar tajjeb il-kom u kol. Għana jina li kelli ċempil ħankun onesta. Biex najt proset li l-ek tal-program. Grazzi. U il-Mattejos. Kemm nuħu pjaċir nisimaw u naraħ dik id-bistima fuq wiċċu. Kemm u gustusu? ħafna. U n-nifsu iżommok tara u tinteressa ruħak dak li kunet jgħid. Proset għajdlu keep it up. Qed jisimak, grazzi ħafna sinjura, qed jisimak Mattejos. Thank you. Grazzi, komplimenta ġurnata tajba. Għanna komplimenti zbiħi ja verità. Ħammart li wiċċju. Ija tidher kemm taħmar bil-mod. Nassiguralk li kif kont bajt. Mattis, konna qed nitkellmu fuq restaurants u affarijiet. Ġieli tmur pereżempju u jsib ħafna minn itik appetizers tajjeb, jiġifieri inti qed tissuġġerixxi li jekk nieħdu l-appetizers u starters u nifqu hemm jien naf. Le, ara, mela, kemm tajba, again, ta' skont, ġifieri jekk inti ħriġ tikol fil-għaxija u taf li dakinhar kilt biżejjed u ma tix terġa' toqgħod tikol ħafna ikel, awtomatikament ħadd mara xi ħaġa żgħira. Però l-appetizers jistgħu jkunu tajnuna kbira lina f'liema sens. Ejja nkunu sinċiri Mattejos, ikunu tajbin u ma tistax jisek ma. Ħanajdlek straight, waħda mill-ikbar żbalji kbar li nara u Malta hija li meta pereżempju jien idmur xi ristorant inti jġiblek il-ħobs inqabel u l-butir. Illi inti wasalt bil-ġuħ, tajta xina ħanikol l-lum u għar nofsinar mela fil-ħodu nqos ħafifa. U tibda warem, xifu dak il-ħobs, ibda idlek bil-butir. Ġewwa, idlek, ġewwa.
Meta kieku jaħasra inti minn flok ordnajt appetizer, u l-appetizer ordnajtu, mela dan, mux se jġiblek kem trid hops, għaw Malta, Eżatt. ġibna oħra hops. Iva. Appetizer ordnajtu għandek li għandek, u tajt jina ħadd l-appetizer, jista diġa jifrankalek ħafna mill-kaloriji li inti stajt ħadd f'dak il-hops bil-butir Aha. u affarijiet oħra. Tendenza oħra, per eżempju, jagħmlu żejt fuq il-plattina, tbil, erġamel. Mhux qed ngħidu li ħadd tagħmel kateħxin ċumbum ta'. Imma b'daq xejn ħasra ħsieb. Naħseb hekk tagħmilha ta' kuljum le speċi ta' Ma anke kieku ħadd appetizer Eh. illi jimliek u ħadd pjaċir bih. Sì, Ikun hija aħjar fem. milli inti waqgħet għal dawk l-affarijiet. Ħalli mbagħad taf li jisbaħ ordna main course. Kil xi ħaġa żgħira, forsi tal-fader ħaġa ħaġa żgħira żgħira wkoll. Mhux kollox free for all imma nimxi ġas bl-update għax l-update. Imma jista' ġej is-sajf tajjeb, ġej is-sajf, kulħadd ġabdejna naħseb. Jien naf flaxija ħriġt mal-familja anke timxi nara. Il-ġelat, allura ħanidulu le fis-sajf aħna. Ma nistgħux niġu ġelat kuljum pereżempju. Il-kelma kuljum diġà beżżak naqra li L-aħwa kif għamel xi nagħtlu kuljum. Għax kuljum eħefni, meta l-ikel ikun fi ammonti kbar ta' zokkor, mu jagħmel l-ebda ġid. It-zokkor huwa assoċjat direttament mal-waste. Direttament. Jiġifieri sabu li ċans kbir li inti tkun bloated, illi inti tkun minn fuqha minn zaqqek li anke tela ċertu xi f'zaqqek, ikollu relazzjoni pjuttost Ma' zokkor? diretta ma' zokkor. Jiġifieri dik xi ħaġa number one. Number two, hemm ukoll ikel kiesaħ, illi huwa aħjar minn ikel ieħor. Ġifieri pereżempju l-famuż sorbet, fih inqas kaloriji, inqas ħsara, Skemm ikun ħelu dak. Mhux ħellu ma inqas periklu mill-ġela tradizzjonali. Okay. Again, issa mbagħad hemm skont tipi ta' ħalib, hemm min jagħmellek il-ġelat bl-skimmed milk u bil-full fat milk. Da kollox jaffettwa xi ftit. Jiġri l-aħjar jaħassra nsibu aħna sistema taħdem magħna u ma nfittxux naħseb il-qofol huwa dan ta' magri, tara kemm induru fuq ikel u nagħmlu. U training, mhux iktar nafsu fuq training. Huwa il-qofol għalfej qed nagħmel li qed nagħmel. Jekk jiena il-kuntentizza ta' ħajti u dak il-ġelat, għandi problema naħseb. Il-kontentizza ta' ħajti għandha fil-verament tkun illi jiena ħossni vera komda bija nnifsi. Illi ħoss ġismi li qed jiffunzjona, li għandi bżonn niġri ġirja ġrejta biex nilħaq tal-linja. Jekk għandi bżonn inġorri x-xirja ġarrejta. Jekk ġew it-tfal u tfal ta' tfal u rid nerfa'hom erfajthom. Mhux illi jiena nafi li b'dak li qed niekol u b'kemm minix qed niċċaqlaq, qed nitfali nifsi l-baħar, qed nitfali nifsi ma sax nilbes l-rit, inħossni iktar għajjena, inħossni iktar batuta, ma jkollix enerġija, ma jkollix determinazzjoni, hemmhekk. Mhux dik hija l-vera pjaċir tal-ħajja jiena ma nafx. Mhux hekk. Tajjeb ma fl-opinjoni tiegħi ngħid kif inħossni jiena huwa kollox. Meta nqum marit, napprezza ħafna x'għandi. Ngħid taħseb parku kelli ngħixek ta' kuljum. Eżatt. Jiena nammira ħafna Mattias, pereżempju, iltqajt ma' grupp nisa jiena, tajjeb, illi mhumiex żgħar huma nisa tad-dar bħali, tajjeb u bħal ħafna, ġifieri, illi avvanzati fl-età u ħadd gost immens narhom waqt eżerċizzju,